Il-Kumitat Eżekutif tal-Partit Nazjonalista kompla bil-proċess li fih qed japprova l-kandidati għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew li s is sena d-dihla. Dan fil-ħamis fil ħaxija approva l-kandidatura ta' David Ajus, li bekk jinaqat ma' l-MPs Roberta Mezzola u David Kaza u ma' Peter fil-lista ta' kandidati approvati għal din l-elezzjoni. David Ajus ġi eletta l ewwel darba fil-Parlament Malti fl-2003 u ilu membru parlamentari minn dakinhar. Illum u deputat speaker u kellim tal-Partit Nazzjonalista għal politika soċjali. Bejn l-2017 u l-2022, David Ajus serva bħala viċi kap tal-Partit Nazzjonalista fil-waqt li matul il-leġizlaturi ta' bejn l-2008 u l-2013 u ta' bejn l-2013 u l-2017 kien il-wip u segretarju tal-grupp parlamentari.